ninsabu quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Ejja naqdu dawn il-ftit mumenti ma' din il-qdusija li għandna qudiemna. Tifħiru glorja lilek, mulej. Ġesu, Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajjitna. Ekku ejja nibdew. Infaħru lil-mulej permezz ta' din il-vista li sa nagħmlu edha number 1. Vista lil Ġesu sagramentat. U sa nagħmlu hekk. Sa ngħiduha, ngħidu l-glorja, jew flok ngħiduha nkantawha u ngħidu l-glorja. U nkantawha fuq dan it-ton. Taħt iġbija tostjaċ kejkna, ġejt inżurek nadurak. O Ġesu bqajt tammar fosna biex tkun laxqa ta' kulħadd. Iva Ġesu ġejna nżuruk nadurawk. Int bqajt tammar fosna biex tkun laxqa tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Libe u lill-Ispirtu Santu f'kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ma nsibx kliem u għallati biex infaħrek kif irrid. Għax jien xejn u inti kollox, int fawwara ta' kull ġid. Le Ġesu, ma nsibx kliem Alla tiegħi biex infaħrek kif irrid inti taf. Għax jiena xejn u inti kollox, int fawwara ta' kull ġid. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm nixtieq dal-ħin hawn miegħek, ninsa kollox u l-kulħadd biex minn qalbi nista' ngħidlek eżes minnek m'għandi l-ħadd. Iva mlej nixtiequ dal-ħin hawn miegħek ninsew kollox veru u l-kulħadd biex minn qalbna nistgħu ngħidulek le Ġesu, eżes minnek m'għandna il-ħadd. Glorja lill-Missier, lill-Libe u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Jiena naf li kemm il-darba mal-ġid bdiltek ta' din l-art u l-kman tiegħek biblu għati bidnu biti jien kazbar. Iva mulej, taf kollox u taf li kemm il-darba mal-ġid materjali bdiltek u l-kman tiegħek fil-bluqa tiegħi Ġesu bidnu biti jien kazbart. Sorry ngħidulek mulej ta' dan li għamilna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Natik ġieħ mal-anġli kollha mal-eluf ta' qaddisiin li fis-sema bleħen wieħed ifaħruk il-kol ħenjin. Iva mulej
Min qalbna nixtiequ nagħtu ġie ninaqdu mal-anġli kollha mal-eluf li ġa semmejna ta' qaddisin li bleħen wieħed fis-sema qegħdin ħenjin ifaħruk u magħhom irridu ninaqdu llum mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi mulej, grazzi, għaddisna, kompli berikna u fejjaqna, enna mulej, ma ninsewx niġu kontinwament ma ġembek, għax ma ġembek hemm il-paċi, hemm l-għena, hemm il-fereħ. Grazzi mulej.